Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u l-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi żaru x-xogħlijiet li għaddejjin fuq il-proġett tal-Arts and Culture Hub fil-Marsa. Il-proġett li kopri medda ta' 15-il tomna u parzjalment iffinanzjat mill-Fondi Ewropej għall-Iżvilupp Reġjonali bħala wieħed mill-akbar investimenti infrastrutturali ta' Festivals Malta. Attwalment qed jitlestew ix-xogħlijiet ta' twaqqih tal-eks garaxx tal-Gvern u qed isir l-iskavar biex jinbena l-pedament tal-ħab. Il-Ministru Bonnici qal li l-proġett juri l-impenn tal-Gvern li kompli jinvesti fil-kultura u joħloq spazji moderni fejn l-artisti Maltin jistgħu jiżviluppaw il-kreattività tagħhom. Aħna tajna l-kelma illi nagħmlu il-Culture and Arts Hub parzjalment finanzjat minn fondi Ewropej fil-Marsa biex nagħtu faċilitajiet ġodda il-qasam kulturali u kreattiv, inkluż il-dawk li jaħdmu fejn jidħol il-karnival, fejn jidħlu l-imħazen tal-karnival u faċilitajiet oħrajn għal dawk kollha involuti f'din il-ħidma kulturali tant importanti. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi sostna li l-użu tal-fondi Ewropej qed jgħin biex jinħolqu opportunitajiet ġodda għall-artisti fil-waqt li jsaħħaħ ir-riġenerazzjoni urbana. Investiment ta' fondi Ewropej anka fil-qasam tal-kultura ta' pajjiżna. Qegħdin f'dan is-sit fejn eventwalment se jkun hawn dan il-Culture Hub li żgur se jħalli impatt importanti ferm fuq dan is-settur li huwa tant għall-qalb il-Maltin. U allura qegħdin naraw dan ix-xogħol li ħajkun sostenut ukoll dan l-investiment ta' fondi Ewropej u nħarsu l-qudiem lejn is-suċċess ukoll f'dan il-proġett. Għaż-żjara attendew ukoll iċ-Chairman u l-Kap Eżekuttiv ta' Festivals Malta, Aron Zara u Franz Aġus rispettivament, u d-Direttur Artistiku tal-Karnival Jason Busuttil. Busuttil enfasizza li l-faċilitajiet il-ġodda se jagħtu dimensjoni ġdida lill-Karnival Malti u jipprovdu spazji moderni u sikuri għall-artisti. Millum rrid naraw proġett iktar massiv, speċjalment għal-karnival li qed nippreżentaw bħalissa lin-nies, ta' minna jgħidu li daw l-aħħar 30 sena l-karnival kiber b'ritmu maġġer, allura l-eżiġenzi tiegħu kibru wkoll. Hawnhekk dan is-sit fejn ħanitrasformaw parti minnu fejn in-nies tal-karnival ħajaħdmu kemm dik li hija danza, dik li hija kostumu dawk li huma karrijiet li huwa one-stop shop tagħhom, ħajtħaltu ma' kulturi differenti u tipi ta' arti differenti. Allura dik hija xi ħaġa fejn il-karnival ħajitla skalun oħra. Il-Malta Arts and Culture Hub se jinkludi workshops tal-karnival, ċentru għal provi tal-mużika, spazju għasfin teatru b'kapaċità 400 persuna, studios għal provi u mużew dedikat għal wirt tal-karnival kif ukoll uffiċċji l-ġodda ta' Festivals Malta.